خلص قاعدين فرحانين منسو كتبنا ستوريا لي جمال تهت هادو اتماملا عندنا بياتي الحفنة الهامرونيزي اللي ربحنا وكنا وفستا سابقة دا سانجيتانو Hamrun Spartans sar l-ewwel tim Malti li kwalifika għall-playoffs ta' kompetizzjoni Ewropea u issensa bispass bot mill-fażi tal-gruppi tal-Europa Conference League. Bl-aħħar ostaklu għall-Spartans se jkun it-tim Serb ta' Partizan. Għamilna għanwellir fit-tbon Malti. Kien jixraqilna fit-tieni ħaf speċjalment. Għamlu logħba kbira u. Jien ħadd pjaċir ħafna u. Iwa qalbi kienet imtertqa. Logħba tajjeb, logħba tajjeb kollha. Ħadna Pjaċel ħafna. Veru impressjonaw. Net battalja kbira, ma nesċinna nirfu għal-battalja. Labru batajba ħafna, għandhom koċa fil-loba, tal-ħamru. Kien naħseb kien ħakkum li jirfu bħala loba, imtim tajjeb. Fuq il-bira, għwedja għal-bina, u proset minn qalbi l-players kollha. It-tim ta' Hamrun wasal lura pajjiżna b'titjira charter dal-ħabta ta' tlieta ta' Filgħodu. Bil-plejers jintlaqgħu bid-daqq tal-banda u l-ferħ tal-partitarji preżenti fl-Ajruport Internazzjonali. Intant l-ewwel partita tal-playoffs se tintlab f'Belgrad il-ġimgħa d-dieħla fit-18 ta' Awwissu. Bil-logħba ta' ritorn tkun fil-25 ta' Awwissu f'Taqali. Interessant il-fatt li jekk jgħaddu għall-fażi tal-gruppi, Hamrun se jkunu qed iġibu lejn il-klabb somma li taqbes 3 miljun euro.